Fil-waqt li Malta minn dejjem kienet magħrufa għal kwantità ta' siġar ta' żebbuġ, illum minn Sqallija inġibet siġra oħra, din id-darba ta' daqs u żmien partikolari. Wara operazzjoni daqsxejn twila, is-siġra rat ix-xemx Maltija ftit wara nofsinhar. Id-daqs ta' din is-siġra huwa wieħed kbir għal raġuni li 3 siġriet ta' żebbuġ li kienu mħawla qrib xulxin fi żmien is-Sarraċeni tul il-medda ta' ftit inqas minn 1000 sena twaħħdu flimkien u saru siġra waħda. Biżmien dis-siġra ħadet il-valur tagħha, daw huma 3 siġriet imwaħħlin flimkien għax il-kultura l-antika kienet titlob li jitħawlu 3 siġriet flimkien ta' żebbuġ mhux waħda. Illum hija għolja 4 metri u nofs, biċ-ċirkonferenza ta' zokk varja minn 4 metri sa 2 metri u nofs. Meta tkellem ma' News, l-aġent li ħsieb it-traġett ta' din is-siġra qal li din kienet waħda mill-bosta siġar ta' żebbuġ li minħabba żvilupp urban tkun inqallet mill-ambjent naturali tagħha fin-nofsinhar ta' Sqallija. Din is-siġra minħabba l-ġmiel tan-nisġa naturali ta' zokk tagħha baqgħet tiġi kkurata minn nies professjonisti għal madwar 10 snin. Millum din is-siġra ta' żebbuġ flimkien ma' 2 oħra iżgħar fi żmien u daqs ser ikollhom sidin ġodda u ser jinżargħu mill-ġdid fuq l-art Maltija. Iż-żewġ siġriet l-oħra għandhom il fuq minn 400 sena. Din is-siġra titqies bħala siġra eżemplari, estetikament monija bi ġmiel naturali. Kull sena li tgħaddi minn fuq daw is-siġar qiegħda tisbieħ. Hawnhekk qegħdin nitkellmu li kważi għandek natural bonsai u l-bonsai dejjem hija pjanta ta' valur. Ser ikun segwit il-progress ta' din is-siġra ta' żebbuġ fl-ambjent il-ġdid. Hija teknikament normali li fi ftit ta' żmien jitneħħew il-weraq biex l-għeruq jagħtu s-saħħa u s-siġra tkompli tikber b'saħħitha mill-qiegħ.